L-anonimità hija konferma oħra ta' kif l-għan ewlieni tal-iskema ċedoli li nieda l-Partit Nazzjonalista huwa dak li l-partit jevita l-obbligi tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. One News jista' jiżvela b'ċertezza li lil dawk li qed juru interess biex iselfu 10,000 euro lill-Partit Nazzjonalista qegħdin jgħidulhom li jisimhom ser jibqa' anonimu. Jirriżulta li wara li l-ħadd kien żvelat mill-Kulħadd u l-Malta Today kif l-iskema nħadmet b'mod li tevita proċess trasparenti, kien hemm diversi li xorta ġew fid-dubju u staqsew jekk isimhom mhux se jkun ippubblikat. Mid-Dar Ċentrali bdew joħdulhom isimhom u n-numru u mbagħad iċemplulhom lura. Uffiċjali diversi tal-Partit Nazzjonalista qalulhom biex iserħu rashom li jisimhom se jibqa' anonimu u li ħadd ma jkun jaf min qed jagħti dawn il-flus lill-Partit Nazzjonalista. Biex hekk huwa kkonfermat li l-Partit Nazzjonalista se jaħbi min qed jagħtih flus b'rata ta' imax vantaġġuża ħafna u li diffiċli jsibu b'mnadi oħra. Ironikament dan il-pass qed jittieħed ftit ta' xhur wara li pajjiżna daħħal liġi tal-finanzjament tal-partiti bil-għan li tassigura aktar kontabilità u serjetà. Serjetà titlob li donazzjonijiet ta' ċertu valur ikunu ddikjarati u l-ismijiet ta' min jagħmilhom ikunu pubblikati.